Il-Partit Nazzjonalista f'reazzjoni għal żewġ rapporti mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF appella lill-Gvern biex isaħħaħ il-qafas regolatorju tal-pajjiż. L-IMF fir-rapporti tiegħu innota li l-ekonomija Maltija komplet tikber brata maġla u dan grazzi għall-industrija tas servizzi. Minnaħa l-oħra l-Fond Monetarju Internazzjonali appella l-isforzi biex tkun imħarsa l-integrità tas-sistema finanzjarja. Għalhekk appella biex tkun hemm implementazzjoni robusta u nfurzar effettiv tal-qafas kontra l-ħasil tal-flus. Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kellim tal-Finanzi Mario De Marco jinnota li s-suċċess reġistrat mis-servizzi finanzjari u riżultat tal-miżuri li tieħdu minn gvernijiet suċċessivi biex trasformaw lil Malta għal ċentru finanzjarju ta' reputazzjoni internazzjonali. Mario De Marco qal li fl-aħħar 4 snin ir-reputazzjoni ta' Malta tpoġġiet f'riskju riżultat għall-azzjonijiet tal-Ministri u uffiċjali għolja tal-Gvern u awtoritajiet rilevanti li naqsu milli jinvestigaw b'mod serju każijiet serji ta' abbuż. F'dan il-kuntest l-IMF ħass il-bżonn li appella lill-Gvern biex jassigura li l-pajjiż isaħħaħ il-qafas regolatorju l-istess sejħiet li għamlet l-oppożizzjoni, il-medja indipendenti u s-soċjetà ċivili. L-Staff Report jappella wkoll lill-Gvern biex isaħħaħ l-ekonomija u l-futur ma jiddependix aktar fuq il-programm ta' beħ ta' ċittadinanza. Mario De Marco qal li fl-aħħar xhur l-Oppożizzjoni spjegat ir-riskji tal-Gvern li qed jiddependi fuq il-flus iġġenerati mill-beħ tal-passaporti li ma fondi waslu biex il-Gvern ħeba l-ispiża dejjem tikber ikkawżata mill-infiq bla doċċ b'mod partikolari fiż-żieda ta' nies jaħdmu mal-Gvern li ma ħaddiema ma żridux fis-settur tas-saħħa u l-edukazzjoni. Żewġ setturi qed ibatu minħabba nuqqas ta' viżjoni mill-Gvern. L-IMF appella wkoll biex il-Gvern iżid l-ispiża kapitali mingħajr ma jagħmel pressjoni żejda fuq il-finanzi pubbliċi.